U issa biex nagħlaq nixtieq naqra traduzzjoni Maltija tas-silta ta' Franco Battiato, kantawtur minn Stqallija. Is-silta jisimha Povera Patria, miktuba naħseb il-1991. Għażilta għax nemmen ħafna fil-rezistenza kreattiva u naħseb li dan huwa eżempju tajjeb ħafna ta' rezistenza kreattiva li jinsibu fil-mużika kontemporanja. Pajjiżi msejken, maffeġ taħt l-abbużi tal-poter, ta' nies infami li ma jafux x'inhi mistħija minn għalihom li huma omnipotenti u li huma s-sidien ta' kollox. Fost il-gvernaturi kemm hawn buffuni perfetti u li ma jiswew għal xejn. Dal-pajjiż makkes mit-tbatina. Kif ma tħossu xejn quddiem dawk l-ġisma mixħuta mal-art u bla ħajja. Mhix se tinbidel, le, mhix se tinbidel, forsi għad tinbidel. U kif se niskużawhom l-iljeni tal-istadji u dawk tal-gazzetti jitmeku fit-tajn jisom ħnieżer. Nistħi ftit minnhom u iweġġani nara lil bniedem bħala annimal. Mhix se tinbidel, iva se tinbidel, għattara kif tinbidel. Forsi nistgħu nittammaw li d-dinja tiġi lura għal kwoti aktar normali, li nkunu nistgħu nikkontemplaw is-sema u l-fjuri li ma nibqgħux nitkellmu fuq dittaturi. Jekk qatt baqalna biex inkampaw, ir-rebbija sadattant id-dum ma tasal. Grazzi ħafna.